kienet esperjenza tal-biża' l-ar ħolma ta' ħajti. Ex-qar Chris Aquilina, dilettant tal-Karnival, illi qasam magħna dak li għaddew minnu u sħabu matul il-jiem tas-Sibt u l-Ħadd. Il-maltemp kien tal-biża', letteralment issugrajna ħajjitna għall-karru tagħna u għall-karrijiet ta' ħadd ieħor. Kienet tal-biża' meta tara tinda li jqogħdu 6 karrijiet taħta. Tara tola kważi solaru nofs, tarġa' tinżel f'posta, tkissella u tkissellem, u mbagħad f'daqqa waħda tara tola, tinqasam fit-tnejn. U tinżel letteralment fuq il-karrijiet, dak il-ħin rajta niżla fuq il-karru tiegħi. Żjara sal-maħżen fejn hemm il-karrijiet tal-Karnival fil-Marsa, wieħed mal-ewwel seta' jinnota d-diżappunt fuq wiċċ id-dilettanti tal-Karnival. Dan wara li l-maltemp u r-riħ qawwi li ħakem l-Gżejjer Maltin tul tmiem il-ġimgħa li għaddiet ikkawżaw ħsar estensivi fuq dawn il-karrijiet. Sarat kif qed taraw hawnhekk inkisritilna l-biċċa ta' wara. Fuq suppost kellna pupu u nkisrilna wkoll bil-maltemp. Il-bieraħ bdejna nibnuh bil-ġdid, ksejnieh, issa qiegħed lesta żebba biex forsi nerġgħu npoġġuh postu. Ħafna sqarraw magħna li dak kollu li kienu ilhom jaħdmu għalih għal kważi sena sħiħa spiċċa letteralment tar mar-riħ. Uħud mill-karrijiet spiċċaw partijiet minnhom imkisra, kif ukoll karru partikolari spiċċa mkisser totalment. Wieħed seta' jinnota wkoll li l-ħadid tat-tinda li kienet qed toffri kien lil karrijiet spiċċa tawġet kawża tar-riħ qawwi. Għalkemm il-pika fil-Karnival ma tonqos, waqt dawn il-jumejn ta' maltemp dawn id-dilettanti naqdu flimkien u kienu ta' għajnuna għal xulxin. Dan sabiex finalment ikunu salvati dawn il-karrijiet u bekk ikunu jistgħu jitgawdew mill-poplu Malti. Bajna ngħinu lill-oħrajn bl-aħjar mod li stajna, ġifieri bdejna niġbdu l-karrijiet bil-winċ tagħna, kellna forklifter morna niftħu l-blokok biex nkunu nistgħu l-karrijiet nerġgħu nġibuhom mal-kenġo dan il-maħżen. L-ar ħolma ta' ħajti. U kif jgħidu wara l-maltemp jiġi l-bnazzi. U għalhekk il-ħidma ta' dawn id-dilettanti tal-Karnival tkompli sabiex fit-tmiem il-ġimgħa jiġu organizzat il-Karnival tradizzjonali Malti. Kienet tfadlilna xi xogħol li kien għadu mhux lest, qegħdin inkompluh, plus li rridu issa nerġgħu nirranġaw il-ħsarat li hemm, jiġifieri x-xogħol jibqa' day and night, jiġifieri il-ġimgħa kollha.